Ista tfalla fil-konfronta del d vitma il-Ministru il tal-Ġustizja Jonathan Attard fil-konfronta dak il-lisseħ il bernis Kassar, l-omm ta' zowċet tfalle il-inqatlet kisa’ per mezz ta' zowċti disparati fil-dawl ta' xemx minn kejja id-diversi rapporti li kienet għamlet brabta ma' violenza domestika. Mistiden waqt il-programma radiofoniku tal-professur Andrew Azzopardi, ċerti nat-tart profa defendist arja konġunta li saret bejn u bejn il-ministru tal-intern Byron Kamilleri, fejn intqal il-liġiet appuntata inkjesta sabiex t jekk l-affarijiet x saru aħjar f'dan il kasta ta' Bernice Kassar bendru għadzu pardijis li dan mux diskors li għandu jenat. Jena li ma naċċettax xie forma ta' kritika li bħal donna ma minna dan dan settur Għax mux il-kas. U naħseb ma jkunx ġus fil-konfront mux tijet għal jaddi d Għajda l-familja tiegħu Taħħa. Jena. Għajda li l-missjira, għajda li l-lomma, għajda li l-lulida. Ma sħar xie, fil kasta ta' Berniz, per ispet kollu, ma Il-ministru għammetta il-li l-istat huwa responsabbli tadaq il-li s-seħ fil-wakt il li setaw saru ħafna aktar f-farid brabta maqgħazi ta' violenza domestika. Istat falla fil-konfronta del tad il-vitma. Mistuqsi fu 103 FM xien il-istrateġija tal-gvern brabta mas settur tal-ġustiz Jonathan Attarts, stqar li il-rizorsi umani u ma sfida kbira partikolarment għax ma jistax ħaddem nizbarranin fil-waqt li għal li għaddu għetjara għalfejn il qrati mux għet bdu bizzejt ħaddim għal-jum. Il-rizorsi umani li huma sfida kbira. Nirrikonoxu li jem sfida b'dak l-għandu xaqsa ma rizorsi umani. il jek li rizorsi umani. umani ġifiri l-persuni. Registraturi. li jassisti l-ġudikanti fil-amministrazjoni tal-ġustizja fil-orti. Il-nuqqas taħaddim ma cross the board.

Fil-waqt li sosna li prezentament f'pajizna għanna mal-midġur pendenti mistoqsi dwar l-istqarrija li għammell avukat Franco De Bono fejn id-deskriva s-segretarju permanenti ta' attart Johan Galia bħala inkompetenti u arroganti. Il-ministru defenda l-Galia u attakka l-De Bono minħabba din il-kritika. Rabta mal emenda tal liġi ta' terminazzjoni ta' t'għala deskritta minn diversi esperti medici, legali u akademici vari bħala liġi li se daħal abort mill bibta wara ġonatina t-tar din sista illi ma jaqbilx ma dawk illi għetjajdu illi din hija liġi tal-abort.